Iċ-ċittadini Ewropej se jkunu fiċ-ċentru tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea kemm mill-lat politiku u kif ukoll mill-lat kulturali waqt il-programm kulturali tal-Presidenza. Mill-arti viżiva għal dik teatrali, mit-teknoloġija għal ġurnaliżmu. Kollox se jingħaqad fil-programm kulturali fis-sitt xhur li ġejjin, kif issirna l-koordinatur tal-istess programm Rej Kallejja. Bħala prinċipju qed tpoġġi liċ-ċittadin Ewropew fuq quddiem u li l-ħsibijiet, l-emozzjonijiet tagħna kollha bħala Ewropej jinstema'. U naħseb wieħed mill-fatturi huwa li bi programm kulturali jista' jkun li inti tolqod daqsxejn iżjed milli forsi dak li ma jintlaqatx mill-lat politiku. Se jkunu 6 xhur li tulhom pajjiżna se jtella mijiet ta' workshops li trattaw diversi temi u dixxilpini. Se jkun vast tal 6 xhur, se jkun kemm Malta, kemm se jkun kif ukoll anke Brussell, kif ukoll anke imqassam fl-ambaxxati Maltin madwar id-dinja. U dejjem qegħdin nużaw tip ta' proġetti jew l-inqas dak huwa l-ħsieb prinċipali li jintegra u jagħmel xogħol maċ-ċittadini imqasmin. Tul ix-xahar ta' Jannar se jittellaw 18 attività kulturali bl-involviment ta' 340 artist madwar 11 il-pajjiż. Kallejja stqar li l-programm kulturali jibda mill-lejliet l-ewwel tas-sena f'Pjazza San Giorgio huwa kkoordinat bejn diversi entitajiet kulturali u artistiċi Maltin. L-eċitament huwa proprju issa il għaliex f'lejliet l-ewwel tas-sena jitlaq. Għaliex aħna barra l-fatt li kellna il-programm kollu tagħna li organizzajna min-naħa tal-Presidenza tal-Kunsill ukoll inaqqadna ma' entitajiet differenti. Dak kien programm li ġippjanat kollu minn ħdan il-Kunsill Malti għall-Arti flimkien mad-Direttur Artistiku Ehrenberg kif ukoll integrajna ħafna mill-attivitajiet tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Attività minnhom hija l-Ode to Joy Citizen Orchestra li se tagħti l-opportunità lil min għandu għall-qalbu l-mużika anke jekk ma jafx idoq ikun parti minn orkestra. Qed inħeġġu n-nies anke dawk kemm dawk li għandhom esperjenza, kif ukoll dawk li m'għandhomx, kif ukoll dawk li m'għandhom xejn esperjenza u jixtiequ jkunu parti minn orkestra għal darba. Din il-rappreżentazzjoni ser issir propju fil-Pjazza Teatru Real, se jsiru l-istess workshops minn qabel li qed jikkoordina propju Osilino u fl-14 ta' Mejju li se jkun il-ħadd tard wara l-ofsinhar se naqdu din l-orkestra biċ-ċittadin. Rej Kallejja stqarmana li t-tama ta' kull min qed itella l-programm kulturali il-Presidenza Maltija tkun waħda li tispikka minħabba l-parteċipazzjoni attiva tal-pubbliku.